Lewna ħmar u briju ma jonqosx. Dan kien is-sentiment li ħareġ meta One News kien preżenti fost il-folla numeruża li nġabret fit-toroq tal-Belt Valletta. Ftit tal-mumenti qabel id-diskors tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fil-Masreli tal-ewwel ta' Mejju. Minn kmieni wara nofsinhar it-toroq tal-kapitali mtlew mill-briju li qajmet il-banda Laburista fejn daqqet sensiela ta' marċi differenti kollha sinonimi mal-istess Partit Laburista. Mal-mikrofonu ta' dan l-istazzjon il-President tal-Kumitat tal-Banda tal-Partit Laburista Ray Azzopardi tkellem fuq is-sem tal-banda f'din il-ġurnata speċjali, ġurnata li tiċċelebra il-ħaddiema Maltin u Għawċin kollha. Folla numeruża li llum daħlet il-Belt Valletta u ħafna Maltin u Għawċin ġew beħġarhom minn kmieni sabiex jimmanifestaw f'din il-festa, f'din iċ-ċelebrazzjoni ta' tant u tant għajnuna minn Gvern Laburista. Sa din it-tant tkellimna wkoll maħut minn nies li kienu preżenti fejn qalulna għalfejn ħassew li kellhom jinġabru fi Pjazza Kastilja u jagħtu is-sapport tagħhom. Mela ġej tagħmel hawn illum. Ġejta għax ovvjament għax il-proposti tal-Partit Laburista. Nifokaw fuq uliedna wkoll anke proposti li jistgħu jaraw għall-futur ta' uliedna. Jiena nafda fil-Prim Ministru u rġajt ħantih il-fiduċja tiegħi il-vot tiegħi għax hu ħsibna. Hija għax nemmen li l-Partit Laburista u għal-moviment taż-żgħażagħ u li ħajkun dejjem hemm għalina. Jiena soċjalist u nemmen li l-Partit Laburista li fġiet m'għamilx. Għax qatt ma kienaw minn tagħna daqs dal-gvern. Ġejtaw jiena biex niċċelebra l-jum tal-ħaddiem u nirringrazzja lill-Prim Ministru ta' dak kollox li għamel għalina. Ġejtaw hekk bħala żagħżugħ, ġejna din hawnhekk flimkien ninaqdu bħala Unjoni waħda il-Partit Laburista. Aħna biex nirringrazzjaw il-Prim Ministru għax iżidna li tina vera qed ngħixu sew. Ċelebraw l-ewwel ta' Mejju. Wara kollox il-Partit Laburista dejjem kien il-Partit taż-żgħażagħ. Staqsejnihom ukoll x'kienet dik il-miżura li ħabbar il-Prim Ministru fl-aħħar jiem li jitwettqu jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja tal-poplu. Mill-miżuri kollha li s'issa tħabbru li kieku jkolli tgħid l-iktar waħda li laqtitek li tkun. Kollox ħi. Naħseb l-iktar waħda li laqtitni jiena bħala student naħseb il-15% żieda fl-istipendji minn dik li diġà tagħna fl-aħħar budget li għadda. Għal-vapur tawdex, il-Maltin u l-Għawċin b'xejn. Għatuna ħafna miżuri, ġifieri kienet xi ħaġa li anke ġifieri f'dawn l-OFTT u kulħadd kost nara parti daqshekk joħroġ b'saħħtu f'din il-kampanja. Iżdieda fl-istipendju. Hemm xi tmaqdar mill-miżuri kollox tajjeb u kollox sewwa. Il-kulħadd L-aħjar tal-pensjonanti għax pensjonant u 50 euro fil-ġimgħa. Qatt ma ħadnihom żgur. Naspita waħda laqtitni l-iżda fl-istipendji għax jien student. Ta' żieda fl-istipendju, jiena student allura dik dejjem tgħinna. Jiena naħseb mhux għalkemm jiena pensjonant, ma ngħidx li għalija biss, imma l-miżuri kollha ma tistax tikkritika wieħed minnhom għax kollha tajbin u kaħħad jiggwadanja minn dak li tagħna. Ifimni pensjoni żgur. U li qed jgħinu tfal ta' tfal ukoll hi, it-tfal hux. Titna ħafna anke meta nqisa nara l-uliedi biex jixxu l-ewwel proprjetà tagħhom hija ħafna vantaġġjuża wkoll. Jiġifieri li nista' ngħid moħħi mistrieħ li hemm xi ħadd qed jgħinhom ukoll anke lill-uliedi. Hija xi ħaġa interessanti.